jiena għadni kemm ħlift li nqiegħed lili nnifsi għas-servizz tagħkom u tal-poplu kollu bħala kap tal-Istat u bħala rappreżentant tal-għaqda u tal-unità nazzjonali. Dan kliem Serent Nimamo fil-lejl ta' 13 ta' Diċembru. Il-jum li fih Malta saret Repubblika u għall-ewwel darba kellha kap tal-Istat Malti. L-ewwel Prim Ministru ta' Malta Repubblika kien il-Perit Dominku Mintoff, il-bniedem li ħolom dwar dan għal snin twal u f'dik il-lejla fis-sena 1974 ra l-viżjoni tiegħu titwettaq. Dom Mintoff solennement naħlef Is-seduta parlamentari ta' 13 ta' Diċembru tal-1974 kienet tmexxit mill-Speaker tal-Kamra tad-Deputati ta' dak iż-żmien l-Ispiżjar Manuel Attard Bezzina. Minn 55 membru fil-Parlament, 49 deputat ivvutaw favur, filwaqt li kienu 6 deputati tal-Partit Nazzjonalista li votaw kontra il-Kostituzzjoni tar-Repubblika. Fosthom il-Kap Nazzjonalista ta' dak iż-żmien George Borch Olivier. Dwar dan Serent Nimamo kien qalek. Meta għada pitada din l-istorja tinkiteb, jiena żgur li fir-rakkont tagħha tingħata importanza speċjali għal fatt kif il-Parlament Malti, ispirat mill-Gvern, irnexxielu bid-deħn, bis-sabar u bi-spirtu ta' kooperazzjoni u kompromess jasal fi ftehim kważi unanimi u bekk warrab darba l dejjem kwistjonijiet li qabel kienu jifirduna. Il-Kostituzzjoni Repubblikana hija waħda mibnija fuq ix-xogħol. Minn dan ix-xogħol magħmul u moqdi tajjeb minn kulħadd jiddependi il-ġid tal-pajjiż. Ġid tal-pajjiż li jiddependi wkoll fuq is-sem li jagħti kull ċittadin. Prinċipju li jgħod illum daqskemm kien jgħod dakinhar. Intom ukoll, kull wieħed minnkom, għandkom teħilfu u twedu fis-skiet ta' qalbkom li taqdu il-parti tagħkom bil-għaqqa, l-onestà, mhux bl-egoiżmu jew bi-spirtu sezzjonali, iżda fl-interess ta' għajrkom u tal-pajjiż li għandu jiġi l-ewwel u qabel kollox.